Il-membri tal-kabinet ta' Robert Abela qed jibqgħu jiddefendu s-ser li qed isir fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, ser illi s'issa fi 8 snin jammonta għal 50 miljun euro. Dan ħareġ biċ-ċar meta tnejn filgħodu l-Ministru ta' Robert Abela deru diħlin għal laqgħa tal-kabinet, skomdi ferm affaċċjati bid-domandi dwar dan is-suġġett u bil-Ministru Mirjam Dalli li hija responsabbli minn dan is-settur ftit li xejn turi rida li solvi din il-problema. Il-problema tal-kontijiet dawl u l-ilma tinsterqu n-nies, għadek ma tċejfu anti? Intom qed tgħidu li qed jinsterqu n-nies. In-nies qed jgħiduna qed jinsterqu. Qed tgħid li jolgħu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma, kontijiet dawl Tisirqu n-nies. Iraħħsu u raħħashom gvern. Ma naħsibx għax in-nies qed jgħidu qed tisirquhom inta. Tisirqu n-nies bil-kontijiet tad-dawl. Ma kontux taħdmu ħażin għax kollox mola s-sema. Kemm qed insaqsikom jiena x'ħatam qudiem din is-sitwazzjoni. Kemmu sabiħ dal-għodu li ġena qomna l-ġurnata oħra ta' xogħol, għadu qaswa l-ewwel ta' Ġunju ġaqet naraw grupp ta' turisti warajna. Konxju li l-kontijiet tal-arm se tinħadmu ħażin. Għandna soluzzjoni wkoll. Tista' tgħidili? 2018 kien Joseph Muscat stess li kien qal li hemm ċertu anomali li jridu irranġati, għaddew 3 snin u għadhom hemm daw. Il-kwistjoni ta' kif jinħadmu l-kontijiet hija jekk wieħed ħajqgħod jaħdimhom abbażi ta' sena. Jew kelli jaħdimhomx xarejn tlieta kull meta joħorġu l-kontijiet. Konxju li l-kontijiet tal-arm se tinħadmu ħażin? Bonġu għalikom. 2018 Joseph Muscat stess qal li jrid jirranġa l-anomali li kien hemm, għaddew kemm 3 snin għadu ma rranġa xejn, għas Robert Abela. Il-politika ma ssirx hekk. Ta' jkun hemm ċertu anomalija f'ċertu settur, dik l-anomalija issa l-arms kważi konkludew l-analisi tagħhom u għas-sena d-dieħla għandna soluzzjoni f'dan ir-rigward ukoll. Min-naħa tiegħu il-Ministru Edward Zammit Lewis qal biss illi Labour raħħas il-prezz tal-ilma u evita kompletament illi jsem il-pis tad-dawl. Jiena konxju li fl-2013 konna żammejna weda u raħħasna l-kontijiet tal-ilma. Provajna wkoll inwaqfu lill-Ministru Owen Bonnici illi l-ewwel ma rridx jikkummenta, iżda mbagħad f'daqqa waħda infex f'attakk kontra l-Partit Nazzjonalista. Jiena ma wieġbekx għaliex tant hija xi ħaġa li nara li tiġi mill-Partit Nazzjonalista hija xi ħaġa li tkun inkreduli li tiġi mill-Partit Nazzjonalista xi ħaġa. Imma f'dal ħart minn snin hemm ammont ta' nies qed jgħidu li qed jinsterqu mill-kontijiet ta' dawl l-ilma, so kif tispjega dan il-fatt? Il-Partit Laburista raħħas il-kontijiet kif jaf il-poplu. X'qed tweġibni ma' Ministru. Ma' Net News il-Ministru tal-Enerġija dirret skomda immens u ċar li mitoffri ebda soluzzjoni għal dan is-ser fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Nistess qed juruna l-kontijiet tagħhom qed jinsterqu, ġifieri nistess qed jgħidhom daw. Hemm ħafna anomaliji f'dil ħaġa. Ġax l-arms mhux qed jirranġaw dis-sistema. Li mhux ser jagħmel dan il-gvern żgur huwa li jippremja lil min jaħli. X'ħadd tgħidulhom il dan nies? Qedlek, in-nies magħhom mistrieħ. Marja Franca Lanza għal Net News minn Pjazza Kastilja.